L-Awtorità tal-Ippjanar irrifjutat l-applikazzjoni għal permess ta' kamra tal-odda fl-inħawi ta' Hondo ir-Rummin fil-Qala. Din l-applikazzjoni ta' binja kienet f'żona barra mill-limiti tal-iżvilupp. Magħha kien hemm propost tinda tal-ħġieġ u parapet flok Munsel Ġebel li kien fuq art verġni. Il-Kummissjoni tal-Ippjanar ma ċċettax l-applikazzjoni minkejja li kien hemm rakkomandazzjoni biex din tiġi approvata peress li tmur kontra l-politika rurali u l-gwida għad-disinji tal-awtorità. Fid-deċiżjoni tagħha l-awtorità qalet li jeħtieġ tipproteġi l-valuri tal-karattru il-veduti u l-ekoloġija ta' żoni rurali. Intant brabta mad-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-Kunsill Lokali tal-Qala laqa b'sodisfazzjoni r-rifjut tal-applikazzjoni. Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg saħaq li l-art fejn kien hemm propost l-iżvilupp għadha fi stat naturali u li tidher anke minn kemuna. Spjega li dan l-iżvilupp seta' joħloq preċedent għal żviluppi oħra iżjed il-qudiem. Din id-deċiżjoni l-għajnija ferħ, fis-sens li kienet rakkomandata biex tiġi approvata. Iżda jien u anke l-avukat tagħna Dr. Pier Bonello waqt il-hearing u rejna l-bord tal-MEPA għaliex dan il-permess ma jistax joħroġ. Kajna il-fuq minn 6 raġunijiet biex ma joħroġ. Ħadna pjaċir għax nemmnu wkoll li dik mhux veru kienet se tiġi bħala tulxet, iżda fil-futur minn jaf 10-20 sena oħra kun sviluppata bħalma talbu il-permess ta' souvenir shop fuq ir-rest ta' Hondo. Is-Sindku tal-Qala saħaq ukoll il-Kunsill immexxi minnu se jibqa' jistinka sabiex inaqqas it-teddida fuq l-ambjent u l-komunità li xirqilha tibqa' tgawdi n-natura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.